Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jiena faderentni nagħtikom l-għodwa tajba nilqakom għal din l-Ewkaristija tislima speċjali lill-morda lill-anzjani li jinsabu fid-djar tagħhom lil dawk li jitugru bihom. Ejjew ninaqdu f'dan ir-rat ta' ħajr l-Alla fil-waqt li anka f'din l-Ewkaristija nitolbu għal żewġ żgħażagħ li dalgħodu qegħdin jiġu ordnati djakni minn Monsinjur Arċisqof. L-Evanġelju tal-lum is-sejħa ta' Ġesu biex ma nibżgħux. Ejjew narfu dawk id-drabi li aħna ma fdajniex fih fil-ħajja tagħna, nindbu min-nuqqasijiet tagħna biex niċċelebraw kif inhu xieraq din l-Ewkaristija. Nisqar l-Alla li jissa kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt żmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqatt sa Marija dejjem Verġni, il-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla li jista' kollox. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bitjieba lejn l-uliet eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem il-għadd tad-dixxipli kien qiegħed jiżdied. Għalhekk sar xi tgergir mill-Lut Griegi kontra l-Lut għax derilhom li ma kienx hemm min joħsib ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemgħa tad-dixxipli u qalulhom: mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma ta' Alla biex naqdu fl-imwejjed? Mela l-aħwa ħudu ħsieb u għażlu minn foskom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-ispirtu u bl-erf u nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna t-talb u għall-Ministeru tal-Kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemgħa kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidu bl-Ispirtu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, proselita minn Antiokia. Lil dawn resqhom quddiem l-Apostli li talbu u qegħdu idejhom fuqhom. U l-kelma ta' Alla kienet tixtered dejjem aktar. L-att tad-dixxipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u kottra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għal fidi. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, ngħidu flimkien. ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Għannu ġussi bil-ferħ lill-mulej, jixirqilhom infaħruh in-nies sewwa. Faħru l-mulej bid-daqqa taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa b'10 kordi.
flimkien ħatkun mulej it-tieба tiegħek fuqna. Għax sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħlisilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ flimkien ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Il-mulej għam il-qabar u li ħalaq id-dinja fl-imħabba tiegħu salva lil bnedmin. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. X'insar fil-għaxija id-dixxipli ta' Ġesu niżlu ħdejn il-baħar, rikbu dgħajsa u ġibdu għax-xatt ieħor tal-baħar lejn Kafarnawm. Kien diġà dalam u Ġesu kien għadu ma ġiex jilħaqhom. Il-baħar kien qam sewwa għax kien qiegħed jonfoq riħ qawwi. Mela wara li kienu qatfu xi 25 jew 30 stadju, raw lil Ġesu miexi fuq il-baħar riesaq lejn id-dgħajsa u beżgħu. Immu qalilhom jien hawn la tibżgħux. Għalhekk ridu jtellgħu fuq id-dgħajsa. Iżda minnu fih id-dgħajsa messet l-art fejn kienu sejrin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-ġrajja ta' l-Evanġelju tal-lum li għadna kemm smajna hija ġrajja li seħħet ftit tal-ħin wara li Ġesu kien għadu kif għamel il-miraklu tal-5 ħobżiet u ż-żewġ ħutiet li bihom tema ammont kbir ta' nies. L-Evanġelista jgħidilna 5,000 raġel apparti n-nisa u t-tfal. Kien il-mument fejn in-nies ridu b'xi mod jagħmlu xi ħaġa kbira minn Ġesu u għal Ġesu. U effettivament ridu jagħmluh mexxej li jagħmel imexxi rewwixta ħalli isalva lil dawk in-nies kif kienu jimmaġinaw huma lil Ġesu. Imma Ġesu dan rid jevitah. U allura ordna lill-Apostli biex jitilqu l-hemmhekk bid-dgħajsa u meta l-folla bdiet tferrex huwa mar fuq il-muntanja biex jitlob. Effettivament il-baħar tqalleb għamet maltembata u bħal kull maltembata oħra li isseħħ fil-ħajja tagħna l-Apostli beżgħu. Ma ntuhomx tort għaliex kieku nkunu aħna fuq il-baħar tqum maltembata ukoll nippanikja waħseb u wara dawn l-Apostli fuq dgħajsa sejrin lejn art weħidhom Ġesu mhuwiex magħhom u tqum din il-maltembata. Bħalma diversi minna beżgħu anke dan il-lejl fit-terremot li kellna fil-pajjiż. Però ħafna maltembati jiġru f'ħajjitna wkoll mingħajr ma jkun mistenni. Mumenti ta' mart, mumenti ta' ansjetà, problemi ta' finanzi, fir-relazzjonijiet tagħna, fis-sitwazzjonijiet fis-saħħa. Ix-xini l-ħajja toffrilna diversi drabi maltembati. U hemmhekk ukoll aħna rridu nisimgħu l-leħen illi semgħu l-Apostli x'in Ġesu resaq lejhom fuq il-baħar. Jien hawn la tibżgħux. Hija kelma li l-mulej iżomm magħna li żamm magħna għal tul dan iż-żmien kollu u li jibqa' jżomma.
għaliex kif kien wieħed wkoll qabel tela s-sema jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. U għalhekk ejjew aħna wkoll nisimgħu dan il-leħen tal-mulej, imma ejjew aħna l-ewwel qabel kollox nersqu lejh, nafdawh, nintelqu f'idejh, nitolbu l-għajnuna tagħna. Forsi l-maltembata ma tikkalmax, is-sitwazzjoni tibqa' hemmhekk, imma hemm bżonn li nikkalmaw aħna, hemm bżonn li nintelqu f'idejh aħna. Anke bħala Knisja meta naraw li rwiefen iqumu kontra, meta naraw li qisu tagħmel x'tagħmel is-setat tad-dlamijiet jagħmlu forza il-leħen tagħhom jinstema' iktar. Imma l-istess Knisja ta' Ġesu mexxija minn bnedmin dgħajfa hija Knisja li Ġesu wkoll baqa' magħha u jibqa' magħha. U nemmnu li l-ebda qawwa ma xejnet il-Ġesu u ma xejjinx illum il-qawwa tiegħu u l-kelma tiegħu. Jiddependi biss jekk aħna nemmnuhx u jekk aħna nafdawx. U allura ixini l-maltembata li għaddejjin minna bħalissa fil-ħajja tagħna. Ejjew nintelqu f'idej il-mulej. Ejjew nħalluh ikellimna anke permezz tal-liturġija tal-lum. Ejjew ma niddejqux induru lejh u nuruh li aħna beżana, nuruh li l-maltemp qiegħed jaħkimna, nuruh li aħna wkoll qed inħalluh imexxi l-ħajja tagħna, imma nuruh li nħossuna li qegħdin nerqu. Ejjew nitolbuh biex jikkalma ħajjitna u nisimgħu aħna llum lili u lilek jgħidilna jiena hu tibżgħu xejn. Ejjew nresqu it-talb tagħna lill-mulej, nitolbu lill-mulej għall-Knisja, tolbu għall-Papa, għall-isqfijiet tagħna, għalina s-saċerdoti, għad-djakni, għall-poplu kollu, niflimkien niffurmaw din il-Knisja. Nitolbu lill-mulej biex fuq l-eżempju ta' Papa Franġisku nkunu Knisja ta' triq, Knisja li taqdi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu illum b'mod speċjali għal Karlu għal Melkim li se jiġu ordnati djakni, ejnhom mulej biex jibqgħu ħarsu lejk ħajjithom kollha u jkunu wkoll ta' servizz. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda u għall-anzjani fid-djar tagħna, tolbu għal dawk li jduru bihom biex mod speċjali f'mumenti ta' solitudni ta' qtieħ il-qalb huma wkoll mulej iħossuk li qiegħed magħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu wkoll għaż-żgħażagħ u għat-tfal tagħna, ejnhom mulej jarfu x'inhi r-rieda tiegħek għalihom u għejnhom biex iwettquha sal-aħħar. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li temmew diġà l-mixja tagħhom fuq din l-art, ilqagħhom mulej fid-dar tiegħek fis-sema. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fil-qalb tagħna jew nagħmlu t-talba tagħna. F'dan il-jum tas-Sibt, dedikat mod speċjali lejn Omna Marija, nitolbuha biex twassal dan it-talb tagħna għand Ġesu. Nitolbuha flimkien snim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqadsa kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqas sagrifiċċju li sejrin nofrulek, għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħarbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddaw li twildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna jinfetħu għal-fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxeret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħalħob sratt il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu għalik laħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubit. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Saħħaħa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet mas-saċerdoti mad-djakni, mal-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nerfgħu qlubna il fuq lejn Alla, nitolbu talba li Ġesu għallimna biex ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin fis-sema fl-art.
خبزنا كل يوم أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمعاصي علينا، لا تدخلناش في التجريب بس اخلصنا من الدني. احلسنا نطلبوك مولاي من كل بزع، احلسنا من كل دني، أعطينا في الطيبة والهنينة تياك الباċi في الزمين biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares xnejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U tiegħżiż dan hu Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lill-Alla. Il-jum it-tajjeb. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.